Fis-27 ta' Ġunju f'artiklu fil-ġurnal The Times, Simon Busuttil kien qal li l-Partit Nazzjonalista huwa partit maqsum u li l-elettorat mhux lest li jafda partit fil-gvern jekk dan ma jkunx maqut. Busuttil kien saħaq li wasal iż-żmien li r-realtà li l-Partit Nazzjonalista huwa partit maqsum tiġi aċċettata u li jekk il-Partit Nazzjonalista mhux se jerġa' jingħaqad f'partit wieħed se jkollu żmien diffiċli ħafna qudiemu. It-tnejn filgħodu Busuttil flimkien ma' David Casa indirizzaw konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fil-preżenza tas-Segretarju Ġenerali Pawlu Borġ Olivier. One News rid jistaqsi lil Simon Busuttil għall-opinjoni tiegħu dwar l-aħħar żviluppi fil-kriżi li qed jerġa' jħabbat wiċċu magħha l-Prim Ministru, anki fid-dawl ta' dak li kien kiteb huwa stess f'The Times. Madankollu Pawlu Borġ Olivier intervjena mill-ewwel u insista li l-mistoqsijiet ta' One News għandhom ikunu marbuta biss mal-ħidma ta' Busuttil u Casa fil-Parlament Ewropew. Mhijiex marbuta mal-press conference. Next question. Min-naħa tiegħu Simon Busuttil ukoll ma derx komdu bil-mistoqsijiet li xtaq jagħmillu One News u talab li jsirulu dawk li għalih huma mistoqsijiet rilevanti. Jekk għandek mistoqsija dwar il-ħidma tiegħek bħala deputat fil-Parlament Ewropew naħseb tkun iżjed relevanti.